Ix-xogħol beda kważi 20 sena ilu fis-sena 2000 meta dak iż-żmien kien hemm Mr. Charles Swain li kien beda li ngħidu l-Breast Clinic. U l-idea kienet li kemm jista' jkun pazjenti li jkollhom breast cancer jiġu trattati minn dal-klinik. Waħda mill-fatturi tal-klinik minn barra li naraw in-nies l-outpatients hija li nintaqgħu darba fil-ġimgħa fej jkun hemm team li jinvolvi s-surgeons bħali, il-radiologisti ġifieri daw huma tobba li jieħdu l-X-rays u l-ultrasound u l-MRI, il-patologista li huwa dak li jeżamina it-tessuti u jagħtina d-dijanjosi, u mbagħad għandna l-onkoloġisti li huma n-nies li huma speċjalizzati fuq it-treatment tal-kanser, ġifieri daw jituhom ir-raġġi, jituhom il-kemoterapy dal-affarijiet meta jkun hemm bżonn. Imma mhux dawk biss, hemm team sħiħ li għandna breast kinesis, pereżempju, li huma speċjalizzati biex jappoġġjaw jgħinu l-pazjenti jgħaddu minn dil-burraxka. Għandna physiotherapist li speċjalizzata fuq hekk u għandna team sħiħ jiġri għandna psychotherapist, għandna team sħiħ li matul dan l-20 sena kabbarnieh. Għandna dan l-aħħar ukoll qed jiġu l-plastic surgeons għal din laqgħa biex niddiskutu l-pazjenti tagħna. Ara aħna li nagħmlu kull pazjenta li għandha breast cancer tiġi diskussa f'din laqgħa u bħala tim nużaw l-esperjenza tagħna kollha flimkien nagħtu opinjoni x'naħsbu li hija l-aħjar kura infassla għal dik il-bniedma għal marda li għandha. U hekk l-idea hi li nagħtu l-aħjar li nistgħu għal kull mara. Issa, hemm fatturi oħrajn li huma barra minn dal-meeting, pereżempju li llum hawn mediċini tal-onkoloġija li huma sofistikati ħafna, mhux biss huma qawwijin u b'saħħithom imma wkoll għandhom inqas side effects. U dawn sfortunatament huma għaljin. Allura daka jridu jinxtraw dal-mediċini biex ikollna dar-riżultati wkoll u qed jiġri hekk diġà. Jiġifieri irrid nenfasizza li dil-figura ta' 87% hija dovuta mhux għas-surgeons biss jew għall-onkoloġisti biss, imma t-tim kollu li naħdmu flimkien. Allura aħna naħdmu ħafna li l-operazzjonijiet tagħna nippreservaw l-apparenza tas-sider u fej dak il-minorità li kollhom bżonn li dik l-operazzjoni fejn neħu s-sider ngħidu la mastectomy, dawk nofrulhom reconstruction li tfisser li nerġgħu nkabbru sider ġdid inqabblu man-naħa l-oħra ħalli l-mara tkun iktar konfidenti u ma taffettwalix ħajjitha daqs li kieku tħossa li hija sfigurata. Hemm ħafna affarijiet li għamilna, pereżempju waħda mill-affarijiet li hija utli ħafna li għandna magna tal-X-ray fis-sala tal-operazzjoni fejn dik il-boċċa li nneħħin mill-mara nieħdu l-X-ray dak il-ħin, ħanaraw li neħħejniha kollha. Fil-kura tal-kanser rari li jkun hemm pass wieħed kbir li tagħmel differenza. Is-soltu jkunu ħafna passijiet żgħar imma waħda wara l-oħra jkun hemm effett. Bħalissa għandna idea tal-futur, waħda minnhom kienet li ninvolvu l-plastic surgeons iktar, imma hemm pereżempju li għandna ngħidulhom guidelines li dawn huma mfasslin fuq guidelines ta' pajjiżi oħrajn, għadu kemm ħarġu xi guidelines ġodda allura dawn nagħmlu dejjem dan l-avvanzi żgħar waħda wara l-oħra, kif jinqalgħu l-affarijiet. Ovvjament immorru għal konferenzi barra u naqraw fuq x'qed isir barra, ħalli nkunu dejjem fil-forefront tax-xogħol li qed isir f'pajjiżi oħrajn ukoll.